Min 70,000 persuna f'pajjiżna li l-maġġoranza minnhom huma anzjani u li kollha ħadu d-doż addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19 ħadd ma hemm rikoverat l-isptar. Għal dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt li ta' aġġornament dwar l-aħħar żviluppi tal-COVID-19 f'pajjiżna. Manna 70,000 ruħ li ħadu d-doża tal-booster ma hemm l-ebda wieħed minnhom illi huwa l-isptar. Ġifieri il-booster jidher li jipproteġi immens anke meta tqies li dawn huma l-anzjani tal-komunità tagħna. Dwar il-każijiet li hemm bħalissa l-isptar Mater Dei, id-Deputat Prim Ministru spjega li 40% minnhom ma ħadux it-tilqima kontra l-COVID-19 u bekk turi oħra dwar l-importanza li kulħadd jieħu l-vaċċin. Madankollu d-Deputat Prim Ministru spjega li madwar mitruħ kuljum mill-5% tal-popolazzjoni li ma ħadux l-ewwel tilqim kontra l-COVID-19 issa qed jersqu sabiex jieħdu t-tilqima. Il-Ministru għas-Saħħa ta' dettalji dwar kif miexi b'mod tajjeb it-tilqim bid-doża addizzjonali u aktar nies se jibdew jirċievu l-istedina biex jieħdu id-doża addizzjonali. Dwar il-miżuri restrittivi f'pajjiżna, Deputat Prim Ministru spjega li għalkemm hemm żieda minima fil-każijiet f'pajjiżna, in-numri fl-isptar Mater Dei u partikolarment fit-taqsim għall-kura intensiva baqgħu baxxi. Għalhekk filwaqt li mhux ħajkunu qed jitneħħew il-miżuri li fadal fis-seħħ, miżuri ġodda aktar restrittivi mhux se jkunu qed jiddaħħlu. Dwar attivitajiet fl-iskejjer għal żmien il-miliet, id-Deputat Prim Ministru ħabbar li dawn se jkunu jistgħu jsiru madankollu ir-regoli jridu jiġu osservati. Il-ġenituri li jkunu ħajjaraw ħajjitlu għall-konsert iridu jkunu mlaqmin u jrid ikun hemm forma ta' verifika tal-ċertifikat tat-tilqim, għalissa mhux bil-booster imma biċ-ċertifikat tat-tilqim. L-event se tkun seated u kull min jattendi jrid ikun libes il-maskara u ma jistax ikun hemm aktar minn 3 mitruħ għal kull attività. Dwar it-tilqima tal-influenza sa issa nataw madwar 55,000 tilqima minn nhar it-tnejn dan il-programm ta' tilqim se jkun miftuħ għal kulħadd u t-tilqim jista' jingħata mingħajr appuntament fiċ-ċentri tas-saħħa imferxin madwar Malta u Għawdex.